Għall-ewwel darba minn mindu faqet il-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna, Malta kellha 7 tim infila fejn ma kien irrappurtat ebda każ ġdid. Minn kważi 1000 swab li saru fl-aħħar 24 sija ma riżulta l-ebda wieħed pożittiv. F'dawn is-7 tim saru total ta' 5700 swab test. Dan kien l-itwal perjodu bla każi ġodda sa mis-7 ta' Marzu meta kien irreġistrat l-ewwel każ tal-virus f'pajjiżna. Minkejja dan l-awtoritajiet tas-saħħa xorta qed ikomplu jappellaw sabiex il-pubbliku jkun kawtu jibqa' josserva d-distanzi soċjali, titlibes maskra protettiva fil-waqt li jsir il-ħasil tal-idejn b'mod frekwenti. Dan aktar u aktar issa li pajjiżna fetaħ mill-ġdid l-ajruport u l-portijiet fejn mill-erba' żdiedu 28 rotta oħra l-ajruplani li qed itiru minn u lejn Malta. Bħalissa f'pajjiżna hawn biss 4 każi attivi ta' coronavirus. B'kollox f'Malta sa mis-7 ta' Marzu kienu reġistrati total ta' 674 każ tal-virus, b'661 minnhom issa huma mfejqa. Il-virus ħalla 9 vittmi f'Malta u Għawdex. Intant f'kummenti lill-ġurnal The Malta Independent, is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika konfermat li sa issa ma kienx hemm każi ta' persuni li fiequ mill-COVID illi reġgħu mardu. Il-professur Charmin Gawċi spjegat li ħadd mill-pazjenti li kienu pożittivi għal coronavirus ma kellu komplikazzjonijiet ta' saħħa, għalkemm l-awtoritajiet għadhom qed isegwu il-każijiet kollha.